Il-Gvern iddeċida li naqqas minn €1,000,000 minn fuq il-budget tal-qasam tas-saħħa. Id-deċiżjoni segwit naqqis ieħor ta' €1,400,000 li l-Gvern impona fuq servizzi relatati mal-familji. Fit-tweġiba l-mistoqsija mresqa mid-deputat Laburista Joe Mizzi, il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar qal li aktar minn €3,000,000 se jitnaqqsu minn fuq il-pagi u s-salarji, waqt li żewġ miljuni oħra se jitnaqqsu mill-operat u l-manutenzjoni tal-Ministeru. Joe Cassar qal ukoll li se jitnaqqsu €1,600,000 minn programmi u inizjattivi mingħajr ma spjega x'inhuma. Mill-estimi finanzjarji jirriżulta li fost dawn il-programmi u inizjattivi hemm djar tal-anzjani, il-Kummissjoni Nazzjonali dwar is-Saħħa Mentali, il-Kura Primarja, l-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek, il-Pjan Nazzjonali dwar il-Kura tal-Kanċer, l-għajnuna lil-laqdiet volontarji u anke l-istrateġija dwar l-obeżità. Joe Cassar qal ukoll li se jonqsu ma' żewġ miljun euro lill-entitajiet li qgħu taħt il-Ministeru tiegħu mingħajr ma qal li huma dawk l-entitajiet milquta mid-deċiżjoni. Fost l-entitajiet li jaqgħu taħt dan il-Ministeru hemm l-Isptar Monte Carmeli, l-Awtorità dwar is-Saħħa u s-Sigurtà, iċ-Ċentru ta' Riabilitazzjoni Caring Grek u ċ-Ċentru għad-Donazzjoni tad-Demm. Il-kelliem ewlenija Laburista tas-Saħħa Maria Louise Colero Preka fissret din is-sitwazzjoni bħala waħda inkwetanti. Din hija sitwazzjoni tassew inkwetanti u għandna bżonna ħafna aktar risposti. Qed jgħidu se jnaqqas mill-pagi u s-salarji. Pereżempju da ħajfisser li mhux se jimpjega aktar nurses meta għandna tant shortage, jew inkella se jkompli jnaqqas fuq is-salarji li jagħti lil care workers, security u nistattindis li daw diġà qed jagħmlu xogħol prekarju. Dawn huma mistoqsijiet li l-Gvern hemm bżonn jirrispondihom ħalli nkunu nafu eżattament li f'dil kriżi fis-servizzi tas-saħħa li għandna jekk issa jkompli jnaqqas minn hemmhekk. Id-deċiżjoni kienet ikkundannata wkoll mill-Unjon Maltija tal-Infermiera u l-Qwiebel li deskrivewha bħala waħda bla sens, speċjalment meta l-Gvern saf fondi għal proġetti anqas importanti mis-saħħa.